jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Union blisem ta' solidarjetà li twafqet fl-aħħar xhur esprimiet ruħha favur ir-riforma li qed imexxi il-Gvern fil-liġi tal-kera biex fost oħrajn tistipula l-att ta' persuni li għandu jkun hemm residenzi privati li jinsabu fis-suq tal-kirijiet. Wan jitkellem mal-President ta' dan il-Union Matthew Attard li se jaħdin ir-riforma bħala waħda bżonn juża ħafna. Naħseb li bħala emenda kienet emenda bżonn juża, emenda li tindirizza l-standards u l-fullar. U spjega kif it-tibdil propost fis-settur tal-kirijiet se regola dak li kien qed jiġri sal-lum il-ġurnata. Issa, fl-2020 daħlet l-ewwel bidu ta' regoli, ġifieri kienet emenda, kienet liġi bżonn juża, kienet liġi koraġġuża naħseb jiena fejn indirizzaw is-suq u daħlu kemm dmirijiet u drittijiet kemm għall-qassidien u kemm għall-inkwilini. Imma baqrajna fl-4 snin li il-suq sploda, ħafna nies bdew jikru iktar. Dan wassal biex kien hemm uħud li bdew jabbużaw ukoll mis-suq. Bil-Gvern issa qed imexxi l qudiem dawn l-emendi biex ikun hemm standards tajbin waqt li jinqata' l-abbuż. U allura l-Gvern daħħal din l-emenda fejn issa ħajlimita n-numru ta' inkwilini sa jqogħdu f'kull kamra għal 2. Ġifieri jekk għandek 3 bedroom jistgħu joqogħdu ġiex minn nies f'kull kamra, jekk għandek 2 bedroom jistgħu joqogħdu sa massimu ta' 4 minn nies. U naħsbu li ovvjament hija liġi li kienet bżonn juża kif qed u li ħatejn kemm lill-inkwilini, kemm lill-ġirien u kemm lis-soċjetà fl-aħħar mill-aħħar. Dwar din ir-riforma, il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdes sostna li l-iskop hu biex ma jkunx hemm l-iffullar kif kien qed isir billi sidin jikru proprjetajiet tagħhom lill ammonti ferm akbar milli dawn kapaċi jakkomodaw.